Qed ikomplu l-attivitajiet tal-Malta Arts Festival li din is-sena daħal fis-7 sena tiegħu u huwa mifrux fuq 3 ġimgħat mill-ewwel ta' Lulju sa 18 ta' Lulju. Bħala parti mill-programm għaddejja eżibizzjoni tal-arti viżiva bit-tema Wiċċ in Wiċċ Images of the Self. Din l-eżibizzjoni artistika se tibqa' miftuħa għal pubbliku fil-galleriji ta' fuq tal-Kavallier ta' San Ġagbu l-Belt Valletta sa nhar il-Ħadd 22 ta' Lulju. U qed tiġi mtella bil-kollaborazzjoni tal-British Council u Heritage Malta flimkien mal-Kunsill Malti għall-Kultura u l-Arti. L-eżibizzjoni għandha bħala tema r-rappreżentazzjoni tal-artist innifsu. 10 artisti lokali u internazzjonali bix-xogħlijiet tagħhom qed jagħmlu mistoqsijiet ta' identità fil-kuntest soċjali, storiku u sesswali. Ħafna mill-artisti ħolqu dawn il-biċċiet tal-arti speċifikament għal din l-eżibizzjoni. Il-kuratur ta' din il-rwija huwa l-artist Austin Camilleri. Il-Malta Arts Festival huwa gburi li din is-sena qed iniedi s-sensiela tal-artisti emerġenti sabiex jippromovi x-xogħol ta' artisti żgħażagħ lokali b'talent eċċezzjonali u jesponi l-arti tagħhom flimkien ma' dak ta' artisti stabbiliti. L-artisti emerġenti il-violinist Jean-Noël Attard u l-pjanista Joanne Camilleri se jagħtu kunċert is-Sibt 7 ta' Lulju fis-Sala tal-Mużika fil-Kavallier ta' San Ġagbu l-Belt fil-11 ta' filgħodu, filwaqt li l-għada l-Ħadd 8 ta' Lulju fl-istess post u ħin jagħti kunċert il-Batera Duo magħmul mis-sassofonista Philip Attard u l-pjanista Christine Zerafa. Għaż-żewġ kunċerti id-dħul huwa bla ħlas. Is-Sibt 7 ta' Lulju, b'repetizzjoni l-Ħadd 8 ta' Lulju, se jittella The Beckett Project, 4 drammi qosra minn Dylan Art Group. Iż-żewġ serati se jittellaw fil-Palazz De Piro fl-Mdina fit-8 ta' filgħaxija. Din se tkun esperjenza unika ta' drama imħalta mal-gastronomija fejn l-ispettaturi waqt li jimxu minn reċta għall-oħra jiġu servuti ikel fin u nbejjed tal-ogħla kwalità.